Dan il-program huwa miġjub lilkom mill-Malta Employers Association. Min jaħdem jaf illi x-xogħol mhux dejjem l-istess. Daqqa tfaċċaw problemi ġodda, daqqa xi ħadd ħareġ bil-lif jew bis-siklif, daqqa lix li mallem tagħna għandu burda ta' ħażina. Insomma, naħseb illi kollha kemm aħna ngħaddu minn perjodu fejn xi kultant titlaqilna dik il-ħeġġa biex naħdmu u saħansitra jista' jkun illi anke tant tiggrava sitwazzjoni li naħsbu li wasalna biex inbidlu x-xogħol tagħna. Dawn kollha jistgħu kollha jkunu sinjali ta' stress. Fil-programm tal-lum sejri niddiskutu x'inhu sewwa sew stress u kif dan jaffettwa x-xogħol. Sejrin nitkellmu mas-Sinjura Dolores Gauci, is-CEO ta' Richmond Foundation. Il-problema ta' saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol hija komuni għal fatt illi problemi saħħa mentali fis-soċjetà in ġenerali huma wkoll komuni. Jiġifieri il-post tax-xogħol mhuwiex qiegħed jikkrea ambjent fejn wieħed isib aktar problemi saħħa mentali milli hemm fil-popolazzjoni in ġenerali. Hija importanti ħafna illi l-postijiet tax-xogħol ikunu ambjenti illi jippromovu s-saħħa mentali. Dan huwa ta' ġid kemm għal l-employer innifsu illi jara li dan l-ambjent jgħat f'postu kif ukoll għall impjegat ukoll, kemm fuq livell individwali, kif ukoll fuq il-livell ta' li huwa membru ta' familja. Allura post san tax-xogħol jirrifletti fuq is-soċjetà in ġenerali. Ħafna drabi is-sintomi tal-istress il-kawża tagħhom tista' tkun ġejja kemm minn fuq il-post tax-xogħol innifisha kemm ukoll mill-ħajja soċjali tal-individwu. Din hija xi ħaġa li hija importanti li wieħed jiċċara li aħna bħala persuna umana jekk jiena istressjata minn sitwazzjoni li qed ngħix fiha fid-dar, dik is-sitwazzjoni mingħajr ma rrid u alla volja nipprova nagħmel l-almu tiegħi biex ma nġorrix miegħi, jien se nġorra miegħi fuq il-post tax-xogħol u viċi versa. Jiġifieri l-idea li l-bniedem jista' jgħid id-dar u jikkonċentra fuq id-dar biss jew qiegħed fuq ix-xogħol jikkonċentra fuq l-aspett tax-xogħol biss, ma naħsibx illum il-ġurnata għadha tagħmel sens. Mela, allura jekk jiena qiegħda fuq il-post tax-xogħol jista' jkun illi ġibt miegħi stress illi jiena kelli id-dar. Jekk jiena qiegħda fuq il-post tax-xogħol però hemm xi affarijiet illi l-employer jista' jagħmel biex jirriduċi l-istress illi impjegat jista' jkun qiegħed jiffaċċja. L-employer jista' inaqqas l-istress fuq il-post tax-xogħol billi jara illi l-impjegati jkollhom gwida ċara tar-rwol tagħhom x'inhija fuq il-post tax-xogħol. Billi jara illi l-persuna għandha xogħol adekwat illi hi kapaċi għaliha. Allura meta jiġi l-employer biex jingaġġa persuna, irid jara illi l-skills ta' dik il-persuna jimmeċċja max-xogħol li hu se jkun qiegħed jitloba li tagħmel. Il-ħaġa l-oħra li wkoll hija importanti hija illi l-persuna jkollha xogħol biżejjed illi hi tkun kapaċi tlaħħaq miegħu matul il-ġurnata. Wieħed jista' forsi jaħseb illi inqas ma jkollok xogħol inqas tkun istressjat. Dina hija ħrafa. Hemm nies illi meta ma jkollhomx x'jagħmlu il-fatt li m'għandhom x'jagħmlu fil-ġurnata tax-xogħol tagħhom tikkrea aktar stress minn nies oħrajn illi jkollhom il-tmien sigħat mimlijin daqs bajda imma mbagħad joħorġu minn hemmhekk sodisfatti għax-xogħol li jkunu qegħdin jagħmlu. Ġifieri dawna huma xi ftit ta' affarijiet illi employer jista' jagħmel. Il-kawżi tal-istress fuq il-post tax-xogħol ukoll jkollhom x'jaqsmu ma' dik li aħna ngħidula bullying, jiġifieri fejn jew mobbing fuq il-post tax-xogħol ngħidu l mobbing forsi fl-iskejl ngħidu l-aktar bullying fejn impjegati jew ma xulxin jew inkella il-management lejn l-impjegat jew inkella anki l-impjegat lejn il-management fejn tkun qed issir b'mod negattiv imġiba illi lil dik il-persuna tkun qed tisir ilha ħsara.
Dina, sfortunatament, hija situazzjoni li nsibuha komunissima fuq il-postijiet tax-xogħol. U allura hija l-rwol tal-employer illi jara li kemm jista' jkun il-mobbing jillemina kemm jista' jkun. Li inti kollok management illi ma jkunx skilled illi ma jkollux lodda biex jimmanaġġja u jmexxi l-organizzazzjoni kif għandu jmexxija dik ukoll toħroq stress. Għaliex l-impjegati għandhom bżonn leadership li huwa effettiv biex huma jkunu jistgħu jagħmlu xogħolhom. Imbagħad wieħed jasal għall-aktar ħaġa bażika u dik hija l-ambjent fiżiku ta' fejn il-persuna qed taħdem. Mela wieħed irid jara illi hemm biżejjed dawn naturali, jekk m'hemmx biżejjed dawn naturali illi għall-inqas id-dawl artifiċjali huwa simili ħafna tad-dawl naturali, illi ma jkunx hemm ħafna ħsejjes għaliex noise pollution tista' ukoll tagħmel effett ħażin fuq is-saħħa mentali tal-individwu. Dawna huma kollha aspetti illi wieħed irid jagħti każhom. Ħaġa illi forsi l-employer ukoll irid jara huwa illi jara li l-impjegat għandu f'postu dik li ngħidula work-life balance, jiġifieri li l-impjegat ikun qiegħed jibbilanċja l-ħajja tiegħu soċjali mal-ħajja tiegħu tax-xogħol. Iż-żewġ aspetti tal-ħajja huma importantissimi kemm għall-individwu, kemm għas-soċjetà in ġenerali u allura ikun hemm bżonn illi wieħed ikollu dak il-bilanċ illi wieħed isib. L-ewwel nett xi tisir distinzjoni bejn pressure u stress. Dawn huma żewġ affarijiet distinti u għandhom jinżammu distinti. Pressure huwa meta l-individwu ikollu ħafna xi jagħmel. Però ma jfissirx li din hija xi ħaġa ħażina illa għaliex ħafna drabi din anzi hija xi ħaġa pożittiva illa għaliex tkun xi ħaġa challenging ħafna għall-individwu, tkun xi ħaġa illi iktar tinkoraġġih biex jagħmel xogħlu, jagħmel xogħlu sew. Hija meta l-pressure tant tkun esiġerata illi jkollha impatt negattiv fuq is-saħħa tal-individwu illi allura hemmhekk isir stress. L-istatistika turi illi fil-maġġor parti tal-każijiet meta persuna fuq il-lan tax-xogħol tkun stressjata, l-istress ma jkunx relatat max-xogħol innifsu imma l-individwu jiġi bl-istress miegħu mid-dar. Għal diversi raġunijiet, jista' jkun hemm problemi fil-familja, jista' jkun hemm problemi finanzjari, jista' jkun hemm problemi ta' saħħa. L-employer jekk kun jaf li l-individwu huwa stressjat minħabba x-xogħol jista' jieħu ħafna miżuri, jista' jkun flessibbli biżejjed biex jgħin li l-individwu jadatta aħjar għal-workload, għal-kwantità ta' xogħol, volum ta' xogħol li jkollu jista' jagħmel dan billi forsi jinkoraġixxi lil l-individwu biex porzjon ta' sigħat illi jinħadmu ma jinħadmux minn fuq il-post ta' xogħol imma jinħadmu bid-dar ukoll hemm l-opportunità li l-individwu forsi ma jaħdimx sigħat riġidi mit-8 sal 5 jew 6 imma forsi jkun jista' jaħdem sigħat differenti forsi jibda daqsxejn iktar tard u jispiċċa daqsxejn iktar tard. Hemm diversi modi kif min ħaddem jista' jgħin anke permezz ta' teleworking forsi biex l-impjegat ikun jista' jegħleb l-istress minħabba x-xogħol. Bħala liġi ma tiżisti ebda leġiżlazzjoni laqas fuq livell Ewropew. M'hemm ebda direttiva madankollu għat-tieni darba is-social partners Ewropej, ġifieri fuq livell Ewropew, kienu laħqu f'tejjim biex jiġi regolarizzat l-istress fuq il-post tax-xogħol. Malta, sfortunatament, s'issa din il-framework għadha ma ġietx implementata, jiġifieri s'issa għadu ma ntlaħaq ebda f'tejjim bejn is-social partners, bejn il-unions, l-employers u il-gvern sabiex din tiġi implementata Malta wkoll. Il-kol kemm aħna nixtiequ li qatt ma ngħaddu minn perjodu ta' stress, kemm fuq il-post tax-xogħol, kemm mill-ħajja personali tagħna, imma dan mhux dejjem possibbli hux veru. Il-verità hi li jiddependi ħafna mid-deċiżjonijiet li nagħmlu fil-ħajja tagħna, imma il-verità hija wkoll li xi kultant jinqalgħu ċirkostanzi li mhumiex fil-kontroll tagħna.
Walura tajjeb illi kif smajna fil-programm tal-lum jeżistu wkoll elementi li jistgħu jnaqsu dan il-livell ta' stress minn fuq il-post tax-xogħol tagħna. Biex nirringrazzjakom tal-attenzjoni, nirringrazzja wkoll l-Atlas Insurance tal-għajnuna tagħhom biex jittella dan il-programm. Insajmilkom. Dan il-programm huwa miġjub lilkom mill-Malta Employers Association.